L-iskandlu tawdex qiegħed ikun mistħarreġ mill-Pulizija. Fl-istess ħin osservaturi politiċi u membri tal-midja jemmnu li fid-dawl tal-fatti li diġà ħarġu hemm responsabilità politika li l-eks Ministru Giovanna Debono għandha terfa'. Iżda l-Partit Nazzjonalista qed jaġixxi b'mod ieħor u skont Beppe Fenech Adami dan juri serjetà kbira. Naturalment, u konsegwenzi ta' hekk hemm il-Pulizija din jinvestigaw u aħna partit serju. Meta jkun hemm riżultanti tal-investigazzjonijiet, il-Partit Nazzjonalista jieħu dawk id-deċiżjonijiet kollha illi għandu bżonn jieħu. Għal Beppe Fenech Adami, Giovanna Debono m'għandix tkun sospiża mill-Partit Nazzjonalista lanqas sakemm issir l-investigazzjoni. Intom partit serju għal ma tħeġġitx lil Giovanna Debono biex terfa' responsabilità jew tissospenduha mill-partit. Appuntu għax aħna serji. Meta komplejna nistaqsu Fenech Adami għażel li jibda jinjorana. Intom tħeġġu għal Giovanna Debono biex terfa' responsabilità. Spjegajtlek, mhux hekk. Għandhom mistoqsija oħra. Intant Beppe Fenech Adami żar il-Mosta biex jitkellem dwar it-toroq. Għalhekk staqsejnieh xi kriterju juża kunsill b'maġġoranza nazzjonalista meta ġie biex jagħżel li ma toroq jagħmel. Għalkemm is-suġġett tal-konferenza kien it-toroq, Fenech Adami qalilna li dan mhux kompitu tiegħu. Jiena naturalment ma nidħolx fil-ħidma tal-Kunsill. Intant is-Sindku Shirley Farrugia qalet li t-toroq li saru ntażlu wara rapport li kummissjonati. Fl-istess ħin kellha tirrikonoxxi wkoll li Gvern Laburista għamel toroq li suppost ilhom li saru mill-Kunsill Lokali.